Ejjew nidħlu f'dan il-mument ta' talb flimkien bħala familja. Bħal-lejla fil-parroċċa tagħna jkollna ħin ta' talb fil-għaxija lejlet il-festa tad-Duluri. Ħsibna sabiex nistednukom għal dawn il-ftit minuti sabiex ninġabru f'post komdu fid-dar tagħna. Waħdek jew mal-kumplament tal-familja. U jekk għandkom ixegħlu xemgħa bħala sinjal ta' għaqda fit-talb flimkien. Żommu sħiħ fit-talb, issru fih brat ta' ħajr lil Alla. Itolbu wkoll għalina biex Alla jiftħilna l-bieb għall-kelma u nxandru l-misteru ta' Kristu. Devote yourselves to prayer, being watchful and thankful, and pray for us too, that God may open a door for our message, so that we may proclaim the mystery of Christ. Perseverate nella preghiera e veliate in essa, rendendo grazia. Pregate anche per noi, perché Dio ci apra la porta della predicazione e possiamo annunziare il mistero di Cristo.
Żommu sħiħ fit-talb, issru fih b'rat ta' ħajr lil Alla, itolbu wkoll għalina biex Alla jiftħilna l-bieb għall-kelma u nxandru l-misteru ta' Kristu. il-seħib lill-Verġni Marija fit-tiġrib kollu tal-passjoni tiegħek.
Int li minn fuq is-salib tajtna lil ommok biex tkun omna wkoll. Int li rrid li ommok Marija tkun it-triq li twassal lil midinbin għall-biberija mill-ġdid miegħek.
Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf f'dejha, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok, u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. When Jesus saw his mother there and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, Woman, here is your son, and to the disciple, here is your mother. From that time on, this disciple took her into his home. Gesù dunque, vedendo sua madre e presso di lei il discepolo che egli amava, disse a sua madre: Donna, ecco tuo figlio. Poi disse al discepolo: Ecco tua madre. E da quel momento il discepolo la prese in casa sua. Missier Qadis ninsabu fil-preżenza ta' Ibnek Ġesu, mlien bl-Ispirtu Santu f'dan il-ħin ta' adorazzjoni, irresqulek it-talbiet tagħna. Aħna li għandna fiduċja li inti tismana. Missier nitolbuk għall-Knisja, nitolbuk għall-Knisja f'Malta. Aħna u niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħek. Ħatina lil Ibnek Ġesu sabiex ikompli jkun id-dawl tagħna, it-tama tagħna. Anka fil-mumenti diffiċli tal-ħajja nisranija tagħna. Għamel li aħna l-insara nkomplu nkunu xhieda ta' Ibnek Ġesu. Nitolbu.
risqu talbiet li batunna intom stess biex risqu dejjem mulej, bżonnijiet tagħna. Se naqra wħud minnhom. Nixtieq nitlob għall-familji tagħna u għall-ħbieb viċini u l-bogħod. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob għall-Malta tagħna, għall-familji kollha, speċjalment fejn hemm il-Mart, u dawk kollha li qegħdin iħossuhom waħedhom. Mulej ħaresna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob għall-anzjani tagħna, speċjalment għal dawk li mhux jaċċettawha li m'għandhomx joħorġu. Nixtieq nitlob għall-ħaddiema kollha fil-qasam tas-saħħa u f'kull grad. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li b'xogħolhom iridu jagħtu servizz u jkollhom jaffaċċjawha kontinwament in-nies. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nixtieq nitlob għall-Papa u għas-Saċerdoti biex imulej jkomplu jgħinu u jimluhom bil-kuraġġ ħalli jkomplu bil-ministeru tagħhom kif jistgħu. Filwaqt li nitolbu għall-vokazzjonijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. We pray for all the world. God save us. Pray for all the doctors, nurses, so that God helps them. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-ħaddiema kollha mill-kbir saż-żgħir li jaħdmu fl-isptarijiet u f'xogħlijiet oħra. Nitolbu wkoll għall-pazjenti tal-coronavirus u għall-Malta ħalli nfittxu neħilsu minn dan il-virus. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu dawk li jmexxuna li qegħdin jieħdu deċiżjonijiet importanti għatihom mulej id-den biex jafu jmexxuna bl-aħjar mod. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina żgħażagħ biex insommu ħbiberiji ta' bejnietna għalkemm maħniex nitaqgħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal min ibati b'saħħa mentali, dan hu żmien diffiċli għalihom, speċjalment għal min ibati għal min jgħix waħdu u m'għandux support, mulej jaqaf magħhom u jkun ta' faraġġ fi żmien bħal dawn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina bħala familja hawnhekk miġburin. Nitolbuk mulej Ġesu sabiex fil-ħajja tagħna nkomplu nixbħu lilek fl-imħabba u l-ħniena. Għatina l-grazzja li bħala familja napprezzaw dak kollu li ġej minnek fil-providenza tiegħek. Konna qalb ta' gratitudni għal xulxin fil-waqt li nkunu dejjem lesti li nċedu quddiem l-esperjenzi li ngħaddu minnhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qegħdin jistennew tarbija. Nitolbuk għal koppji wkoll li jixtiequ li ikollhom tarbija sabiex bl-interċessjoni ta' Sant'Anna inti tisma' it-talba tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal mejtin tagħna. Nitolbuk għal dawk li
qegħdin iħossu t-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom. Tolbuk Missier sabiex isibu l-kuraġġ tagħhom fit-talb u jsibu wkoll il-kuraġġ tagħna illi jkompli jsostnihom biex ma naqtaw qalbna qatt quddiem l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mari. Jew nitolbu t-talba lil Ibn Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti Tqaddes ismek, tiġi salvata, ikun tridew kif is-sema jidaffer. Ħobżna kuljum għatina llum, ħafrinna ħdubietna ma naħfru ħati għalina. Ma taħniex iżda l-Iżlam Nitolbu flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqażżes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira u Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlub glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Ommi, imbierek San Giuseppe Parus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.